Il-proċess imbeda tard kien hemm stennija u għatem 2500 tal-lem jistennew il-laptop. Ektenniet l-MUT, il-Union tal-lema permezz tal-President tal-istess Union Marco Bonici f'kummenti l-Net News fid-dawl tal-fat li ħafna għallima għadhom bla apparat elettroniku biex jaħdmu wara li l-Gvern Laburista naqas milli iwetta dak li wiet għalkemm issa hija twiet laptops l-istudenti tas-sekondarja. Il-Gvern l-ewwel beda iwaħħal fil-problema internazzjonali taċ-ċipep għax beda jgħid m'hawnx devices biżżejjed. Issa l-aħħar informazzjoni li għandna hija li l-Gvern mhux se jkompli jaħdem mal-istess kontrattur li kien qiegħed il-qassam il-laptops imma saħansitra joħroġ tender ġdida biex iqassam il-laptops li jmiss. Qed nitkellmu fuq madwar 2500 laptop. Ġifieri is-sitwazzjoni hija tali li milissa ħajkonna grupp ta' għalliema jew edukaturi li għandhom diġà il-laptop jew li ħajkollhom il-laptop dal-jiem. U oħrajn iridu jistennew saħansitra probabbilment minimu ta' 6 xhur oħra sakemm ikollhom id-device f'idejhom. Mistoqsi minn Net News dwar id-dewmien mhux biss tal-għalliema iżda wkoll għal apparat ieħor l-istudenti u għalinna kif hemm proċess li waqaf fil-waqt li kien hemm studenti li ma nataw ebda apparat elettroniku ieħor. Il-proposta li inti jkollok ovvjament laptop jew inkella device għall-istudenti hija proposta li hija tajba. Tkompli bil-proposta tal-One Tablet per Child li kienet proposta li kienet saret miż-żewġ partiti at the time. U suppost li madwar sentej ilu il-laptop jew inkella device diġà mexa fis-sekundarja fil-fatt il-proċess waqaf. Jiġri kellna studenti fejn wara 6 sena maraw l-ebda apparat ieħor. Marco Bonici qal li huwa essenzjali li l-għalliema ikollhom laptop għax dan huwa kruċjali għal ħidma tagħhom. Huwa essenzjali għax inti s-sistemi kollha li għandna fl-iskejjel inqelbu kollha għal sistemi online, sistemi diġitali. U mill-ġurnata anke jekk tieħu attendenza, anke jekk tikteb marka, tiktibha fuq pjattaforma li hija online hija diġitali. Mela huwa essenzjali li jkollok l-apparat li jkun apparat li huwa avvanzat u jista' jaqbad ma' sistemi tal-iskola u jew apparat li ovvjament huwa utilissimu biex inti tkun tista' tagħmel xogħolok. James Aronellu, Net News.